Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello qal d-dejn tal-Partit Nazzjonalista u ta' 32 miljun euro. Dan hu l-istess ammont li Bernard Grech kien semma eżatt wara l-aħħar elezzjoni ġenerali dik tal-2022 meta kien tellaq waħdu għal kap Nazzjonalista. Bonello qal dan waqt li kienet josem f'podcast ma' Ricky Caruana. Intom għandkom ċifra kemm taħsbu 32.5. Kemm? 32.5 kif kien iddikjara l-kap. Waqt l-istess podcast Bonello qal ukoll li ma jistax jagħti time frame dwar meta se jiġu ippubblikati il-kontijiet finanzjarji awdittjati tal-partit taħt it-tmexxija ta' Grech dan baw qatt ma ġew ippubblikati u dejjem tefa' tort b'xi mod jew ieħor fuq l-awditur. Qed naħdmu fuqha, jekk titlobni time frame ma xintijulek. Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista qal l-establishment u l-fazzjoni estremista fil-partit huma biss perċezzjoni u narattiva li uża biss il-Partit Laburista. Għaliex din hija perċezzjoni narrattiva li l-Labor irid jimponi fuq il-poplu hemm barra u din hija biss narrattiva tal-Partit Laburista biex jagħti perċezzjoni hemm barra l-establishment mu vera xejn ma jeżistix. Dwar l-elezzjoni għal kap Nazzjonalista Bonello tenna li tkellem mod ċar dwar id-disciplina. Tkellimt mod ċar fuq id-disciplina. U ġie mistoqsi wkoll dwar min jixtieq jilħaq kap Nazzjonalista. Inti min tixtiequ jitla'? Jiena segretarju ġenerali tal-partit kollu u ma nidħolx f'min għandu jikkontesta u m'għandux jikkontesta, f'min għandu jitla u min m'għandux jitla,